tasbu bis-swit il-ronfon. Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-ħajja daqqa tkun minn taħt, iżda drabi oħra tkun minn fuq. It-tema tal-programm tal-lum se tkun dwar ir-rebħ. Bis-sem ta' George Farrugia se nitfgħu ħarsitna fuq il-kelma kampjun li jaf tfakkarna fil-kelma Taljana kampjone, jew bil-Malti rebbieħ. Il-verb rebaħ huwa produttiv ħafna u nistgħu ngħidu li huwa soċjevoli ħafna wkoll. Għax meta narblu ftit il-kollokazzjonijiet li jmorru ma' dan il-verb, il-lista hija twila ħafna. Ejjew naħsbu ftit fuq l-affarijiet li nistgħu nirbħu. Jekk nibqgħu mat-tifsira ta' to win, wieħed jista' jirbaħ premju. Jirbaħ il-lottu jew jirbaħ il-lotterija. Fl-isport, wieħed jista' jirbaħ kompetizzjoni, il-logħba jew il-partita. Din l-aħħar kelma tfakkarna wkoll fit-tifsira ta' ħafna. Ngħidu aħna xi ħadd li jkun rebaħ partita flus. Ngħidu aħna wkoll wara li tirbaħ imħatra kbira. Fil-politika, jekk tirbaħ il-qalb jew il-fiduċja ta' ħafna nies, tista' tirbaħ ukoll elezzjoni ġenerali. U jekk itellawk il-qorti, tista' tirbaħ kawża u toħroġ rebbieħ. F'dak il-każ, ara li tikkonvinċi u tirbaħ l-argumenti li jkun hemm bżonn. Biex inkomplu nuru kemm il-verb rebaħ huwa soċjali, interessanti wkoll li nħarsu lejh f'qasam speċifiku. Min hu midħla tar-reġistru tal-futbol jaf li l-verb rebaħ jew in-nom rebħa huma popolarissimi. Plejer jista' jirbaħ foul, corner, throw-in jew penalty meta b'makakkerija ifittex li jakkwista dak li jixtieq. Waqt logħba tista' tirbaħ il-ballun meta l-ewwel ikun għand l-avversarju u jirnexxielek toħodulu. Jekk imbagħad fl-aħħar tal-istaġun fuq livell personali tirbaħ l-unuri, jaf tkun irbaħt il-ballun tad-deb għax iqisuk bħala l-aqwa plejer fost plejers oħra. Jekk tiddomina nofs il-ground u ssiba faċli tibda l-azzjonijiet tiegħek minn hemm, ngħidu li tkun irbaħt in-nofs jew irbaħt nofs il-ground. Meta plejer li s-soltu ma jilabx jew ma jibdix il-partita, jirnexxielu jikseb post mill-bidu mal-ewwel 11, ngħidu li jkun rebaħ postu. Bħala tim, tista' tirbaħ f'darek jew barra minn darek. U waqt li tista' tirbaħ ukoll punt jekk jirnexxielek iġġib id-draw kontra kull mistenni. Jekk nieħdu n-nomi, tim jista' jkollu rebħa kbira, komda jew konvinċenti jekk jirnexxielu jirbaħ b'ħafna goals favorih, waqt li jista' jkollu rebħa minima jekk jirbaħ b'differenza ta' gowl wieħed biss. Tlaqna nisimgħu issa l-ewwel parti dwar l-etimoloġija tal-kelma kampjun. Il-kelma kampjun fil-Malti, il-kelma kampjun x'aktarx li daħlet mill-isqalli kampjuni jew mit-Taljan kampjone. Oriġinarjament il-kelma tiġi mill-Latin campus u campus kellha t-tifsira ta' għalqa, pjanura, post tal-battalja li xax ħafna drabi l-battalji kienu jiġu miġġielda f'xi pjanura allura anke ħadet dik it-tifsira u fit-Taljan imbagħad minn campus daħlet campo. Min campus fil-Latin ħarġet il-kelma campo, campio, li huwa il-gladjatur, il-kampjo li huwa l-gladjatur, li huwa il-ġellied fl-arena, fil-Medjuevu kienu kol dak li jġilet fid-dwell, xi drabi jġilet fid-dwell anke f'isem ħaddieħor, tajjeb qisu qed jiddefendi lil ħaddieħor. Kampjo daħlet fit-Taljan u saret kampjone. U fit-Taljan kampjoni għandha ħafna tifsiriet fost oħrajn. Storikament xi ħadd li jiddefendi li xi ħadd b'suċċess, anka fi gwerra, imbagħad wesset it-tifsira xi ħadd li jiddefendi xi kawża partikolari. Fit-Taljan fisser xi ħadd li jirbaħ, rebbieħ, xi ħadd li jkun kapaċi jew espert f'xi ħaġa, tfisser ukoll mostra, mudell. Kampjo daħlet fl-isqalli bħala kampjuni. U minn barra daw it-tifsiriet li semmejna fit-Taljan fl-isqalli tfisser ukoll tirreferi għal parti partikolari mill-pruwa ta' bastiment. Issa, fil-Malti, kampjun, x'tifsira għandha? L-ewwel ħaġa kampjun tfisser parti minn xi ħaġa li tiswa bħala mudell li jagħtik idea tal-oġġett biex inti tkun tista' timxi fuqha.
Tajjeb, nistgħu nsewla wkoll mostra. Illum diħel klim mill-Ingliż bħal ngħidu aħna sample jew specimen illu għandek specimen anke l-kelma mostra kważi qed tinqata. Imma kampjun kienet tintuża f'ħafna oqsma, f'ħafna kuntesti, pereżempju kampjun ta' drab. Tara għandu bżonn kampjun ta' drab biex nagħmel libsa tajjeb bħal nara kampjun imbagħad inkun nista' nixtri pezz ta' drab tajjeb bħalu nagħmlu dak tip ta' nagħmluhom bħalu. F'dan is-sens, Erin Serracino Nglott imbagħad jagħti l-kelma kampjonarju. Ma tantx smajta tintuża jien, imma jagħtiha kampjonarju f'dan is-sens. Kampjonarju huwa qisu ġabra ta' kampjuni ta' drab fi ktieb bħal dak li jkun inti jkun jista' jqalleb fih u jkun jista' jieħu idea tat-tip ta' drab bħalli jkun jista' jorna bħalu. Kampjonarju. Imbagħad il-kelma kampjun tintuża fuq isma oħra. Ngħidu aħna fil-mediċina. Fejn jidħlu t-testijiet mediċi, kampjun ta' dem biex kun tista' tanalizzhom. Fl-istatistika ngħidu hemm bżonn li jkollok kampjun rappreżentattiv. Meta jagħmlu dawn is-sondaġġi pereżempju, din hija xjenza tajjeb, tagħmel sondaġġ ngħidu aħna biex tar kif jaħsebha l-poplu Malti fuq xi ħaġa. Ma tistax tistaqsi lil kulħadd il-poplu Malti kollu, allura tittażel xi wħud mill-poplu li inti jirrappreżentawh. U dak huwa kampjun, tajjeb, il-kampjun irid tkun rappreżentattiv, jiġifieri tara li n-nies li jażlu verament qed jirrappreżentaw il-popolazzjoni li qed tistudja. It-tieni tifsira ta' kampjun hija t-tifsira ta' xempju, mudell ta' eċċellenza. Pereżempju ngħidlek dak kampjun tal-irġulija, dak kampjun tal-onestà. Il-verb rebaħ iġor miegħu wkoll tifsiriet differenti. Marbut ukoll mar-rebħ hemm it-tifsira ta' konkwista. Ngħidu aħna meta t-torok dari riedu jirbħu Malta għal gwadan personali tagħhom. Il-verb rebaħ nistgħu nużawh ukoll bit-tifsira ta' meta xi ħadd jipprova jdawwar xi ħaġa favorih. Żgur li xi darba konna appressati bil-ħin u pruvajna nirbħu ftit żmien ieħor biex, pereżempju, inkunu nistgħu naħmu xi kejk b'aktar kumdità jew nippreparaw għal xi taħdita importanti. Meta xi ħadd jeċċella f'xi ħaġa, ġieli tisma' lil min jgħid li għasfin, pereżempju, ma jirbaħlu jew ma jirbħilha ħadd. Jista' wkoll ħadd ma jirbaħlek fl-erf jew fil-bluwa. Tifsira oħra li għandu dan il-verb hija marbuta ma' tmiem ħażin. Tisma' lil min jgħid li wara sensiela ta' serqiet fl-aħħar rebħu l-ħabs. Jista' jirbħek l-infern jekk wara l-mewt ma tgawdix il-ħajja ta' dejjem. B'tifsira simili jista' wkoll jirbħek il-qabar jekk pereżempju tinkwita żejjed u bla li tispiċċa tmut. Interessanti wkoll il-qawl li ħarġu bih ommijietna u missirijietna, imnebbaħ mill-istupitaġni tal-karattru ta' Ġaħan. Il-Malti jgħid l-imħatra ta' Ġaħan dejjem rebbieħa. Hawn nies naridu jfissru li ma' minu nieqes mill-intelligenza jew relattivament iblaħ, diffiċli ħafna targumenta jew tirbaħ argument, għax skontu dejjem għandu raġun u jirbaħu fli jgħid. U laqgħet insemmu r-rebħ. Żgur li ġieli smajtu l-qawl li t-tiġrija sal-barkun, jiġifieri li qatt m'għandek titkellem fuq is-suċċess tiegħek qabel ikun fidejk. U jekk pereżempju tinsab fuq quddiem, iżda dek ma temmejx it-tellieqa li tinsab fiha, tajjeb tiftakar li r-riżultat jista' jinbidel u kulħadd ikun għadu fiċ-ċans li jirbaħ. Ftakru xi ġralu il-fenek fil-ħrafa tal-fenek u l-fekruna. Nagħlqu b'qawl daqsxejn pessimist, imma tajjeb insemmuh ukoll, għax kif għedna fil-bidu, fil-ħajja daqqa nkunu minn taħt u daqqa minn fuq. Il-Malti jgħid id-dinja tilab magħna u tirbaħlek. It-tifsira tiegħu turina li sforz kemm hawn problemi fil-ħajja u sforz ukoll kemm tista' tiġġildilhom xorta waħda fl-aħħar jaf jelbuk. Tlaqna nkomplu nisimgħu aktar dwar il-kelma kampjun u champion u dwar ir-rabta li hemm bejniethom. Kampjun għandha wkoll it-tifsira ta' rebbieħ, imma ma tantx qed nużawha fil-Malti f'dan is-sens. U biex qisu nolqtu dan is-sens, qed nużaw kelma li ssellifniha mill-Ingliż, champion. Tajjeb, l-aktar nużawha fil-qasam sportiv, pereżempju. Interessanti kif Erin Serracino Nglott fil-miklem tiegħu champion ma jagħtihiex.
champion ma jagħtix. Imma aħna nafu nużaw il-kelma champion, tajjeb, ħadniha mill-Ingliż. Fl-Ingliż daħlet ukoll mill-Latin, kif daħlet fit-Taljan, l-oriġini l-ewwel oriġini huwa il-Latin, però fil-Ingliż ħadet triq differenti għax mill-Latin għaddiet għal Franċiż antik, imbagħad għall-Ingliż nofsani li nsejħulu Middle English u kellha t-tifsira ta' ġellied, xi ħadd li jipproteġik, gwardjan, difensur, xi ħadd li ġielet għan-nom tar-re, iċ-champion. Allura mbagħad ħadet ukoll anke t-tifsira ta' xi ħadd li jirbaħ, rebbieħ, u xi ħadd li jiddefendi xi kawża partikolari. Mela fil-Malti champion għandha din it-tifsira ta' rebbieħ, kif għedna nużaw l-aktar fil-qasam sportiv, iċ-champions il-ġodda tal-futbol, iċ-champion tal-boxing. Ma jgħidlekx il-kampjuni tal-futbol jew il-kampjun tal-boxing tajjeb. Champion għandha wkoll tifsira ta' xi ħaġa tajba ħafna. Jetta jew ta' xaħat li jeċċella f'xi ħaġa ngħidlek dak champion għal-lingwi, dak champion għas-somom, jew fl-idea tal-aqwa wieħed, tajjeb ngħidlek dak iċ-champion tal-ġustizzja soċjali. Għandha wkoll champion l-idea ta' kwalità tajba ħafna. Ngħidlek għandek mobile champion, ma ngħidlekx għandek mobile kampjun, tajjeb. Interessanti kif mill-kelma kampjun ħriġna kampjonat, tajjeb, u mill-kelma champion ħriġna mbagħad championship tal-futbol. Mela kampjun u champion għalkemm oriġinarjament ġew mill-istess sors li għandhom l-istess oriġini jekk mur il-bot tajjeb, daħlu fil-Malti li huma kampjun u champion, u interessanti kif nużawhom f'kuntesti differenti. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda